Il-lejla tajba. 22 sena ilu Xarabank twilet biex jagħti vuċi lin-nies. Il-lejla 22 sena wara jibqa' jagħmilha. Il-lejla qed nagħtu vuċi lin-nies illi bħalissa huma mbeżżejn għax jew waqgħetilhom il-binja jew inkella qed jibżgħu li se taqa' il-binja fejn joqogħdu. Magħna hawn l-esperti kif dejjem ikollu Xarabank, għandna Alessandro Ketkuti, President tal-Malta Developers Association, Michael Falzon, Perit, Grace Borch u Andrea Kalus mill-Graffiti u l-konsulent legali tal-Gvern li bħalissa qed jaħdem fuq l-emendi fuq il-liġi tal-bini Robert Musumeci. Faċċata però, hemm 3 persuni għaliex kif qedtilkom Xarabank isemma l-vuċi ta' nies. Il-vuċi fost l-oħrajn ta' Janet li hija waħda fost il-familji li llum qegħdin magħna illi l-bieraħ waqalhom ħajt mill-blokka tagħhom fi Gwardamanġa. Janet hija waħda minnhom l-oħra qegħdin fl-udjenza u se nitkellmu magħha. Paul, illi blokka waqgħet fuq ommu, radmita u qatlita. U Austin, li sissa ma ġralu xejn u jalla ma jiġrilu xejn, però qed ħafru warajh qudiemu fiż-żewġ ġunub tal-xellu kullemin u qed jibża u bir-raġun. Jekk inti qed tibża wkoll illum se ngħidulek x'tista' tagħmel u x'inhuma d-drittijiet tiegħek. Nibdew mill-ewwel. Irrid nagħmel appell ukoll dawk in-nies li batulna l-filmati u r-ritratti tal-postijiet tagħkom, tal-konsenturi, tat-tħaffir, ibqgħu batulna inwedukom li se ninvestigawhom u nagħmlu minn kollox biex nagħtukom risposti. Il-bieraħ ftit minuti wara li waqa' l-ħajt f'dik il-binja f'Gwardamanġa aħna konna hemmhekk u tkellimna ma' Raymond, araw x'qalilna. Il-ħajt li ġarra fil-bieraħ huwa l-ħajt tad-dar ta' Raymond. U Raymond kien jetem mid-dar dak il-ħin ftit bidil bot mill-ħajt u raħ jiġġarraf qudiemu. Kont fej il-friċċa u di li qiegħda mniżla. Mort għal xi ħaġa fis-sink, kif mort smajt ħoss, qisu trambil u nara dak il-ġebel li maqtuħ minn fuq niżel hekk qisu bħal tal-film stejt nara barra hekk u nieżel hekk. Nara d-dawl. Kont fejn u l-ħajt? Kont ma ftit il-bot mill-ħajt, bdejt nara barra, fista jkun. Ġisu skrin kbir hekk, nara barra. Kollu. Infetaħ u bdejt. Bada niżel miexi hekk, miexi jinfetaħ. Raymond kien ilu jafżhom li hemm il-periklu. Kont inni ngħidu li fuq wara net ġewwa net m'hemmx saħħa kien jagħmel li issa nagħmlu l-konkos f'kelma waħda bada jbenġa kollox faċli. Il-binja ta' Raymond tant kienet tirtot li ġieli waqgħu oġġetti mal-art u nqalgħu l-inkwatri minn mal-ħajt. L-alloċ ma' mal-ħajt u l-inkwatri reġgħu nagħmluha pa' speċi mara jċej ma' mal-ħajt għalli bil-fajt. Kontu tħossu l-art iċċaqlaq? Il-fili, il-madu. Kien jinqasmu? Jinfetħu. Mela, se nkellem mill-ewwel il-Janet. Robert, nitolbok bħala konsulent tal-Gvern tieħu noti mill-ewwel ta' dak li se jkun qed jingħata għaliex aktar il-qudiem imbagħad se ngħidlek biex tispjega x'se jkun qed jagħmel il-Gvern u kif dawn in-nies u n-nies li qed jibżgħu mid-dar jistgħu jserħu rashom mill-ġimgħa d-dieħla. Mela, Janet, inti kont hemmhekk u kont ilek tafżhom? Jiena kont ili nafżhom. Fil-bidu kellimt il-perit tagħhom, ġast hekk. Mbagħad iġġarraf il-bini ta' Gwardamanġa ftit blokku il-bot minna. Smajt li l-Prim Ministru jitkellem u beda jgħid jiddependi jekk daw u mhux sejf bħal smeċi, jekk iddependi jekk kellmux il-perit tagħhom, tagħhom. Taż-żewġ naħat. Ħajjena Mark, ħajjena. Fimtek. Ħanajlek. Jekk kellmux avukat, jekk kellmux il-BRO, jekk kellmux il-tal-mepa, insomma, semma lista ta' affarijiet. U hemmhekk jien għandu ngħid li we are not safe. Bħal speċi just in case jinqala xi ħaġa, jekk inti ma tkun afżajt il-ħadd, you are not safe. Minn hemmhekk jiena bdiet il-ħidma tiegħi. Kellimt il-perit tagħhom mill-ewwel konsenturi, indunajt li mistenna sa nimkien u ġibt perit jiena minn buti. Kien hemm punt tellajtu fuq Facebook ukoll ħin minnhom naħseb li jew laqtuna b'gaffa ma nafx eżatt x'ġara u bdejt ngħidilhom ħriġt il-familja mid-dar u bdejt ngħidilhom qed noħroġ ħriġt il-familja mid-dar. Sewa rajnih il-video fil-fatt. Ħriġt il-familja mid-dar u inti tkompli taħdem. Biex inkun għamilniha ċara jista' jkun m'aħniex qed ngħidu li dak li għamel dak il-bennej u dak il-kontrattur wassal għal twaqqih tal-ħajt tal-bieraħ biex niftehmu. Imma insomma kien kontu inkwetati. Imma aħna ma ġembu qegħdin. I mean jaħdem wieħed jaħdem liħor. Ekku, u anke Raymond qalli. Andrea, x'in il-problema? Naħseb il-problema
hawnhekk hija wiesa ħafna, mhuwiex dan il-każ biss, dan il-każ huwa gravi ħafna, jiddispjaċina ħafna għal dak li għaddejjin minnu, però dix ħaġa li għaddejjin minna il-Maltin kuljum bħalissa, forsi mhux dejjem naslu sa din il-konsegwenza daqshekk gravi. Imma bħalissa l-Maltin kuljum għaddejjin bitrabijiet kullimkien fil-biża kontinwa, perikli kontinwi li daw spiċċaw jibżaw joqogħdu fid-dar tagħhom jew joħorġu barra id-dar tagħhom. Imma ta' din hija xi ħaġa mifruxa fl-MDA pereżempju. Le, jiena qed inwaħħal it-tort fl-aħħar mill-aħħar għax eżempju tkellem dwar il-liġi hemm bżonn li jinbidlu il-liġijiet hawn Malta. Imma t-tort ejja nifhmu li r-responsabilità hija li l-iżviluppaturi f'Malta tul dal-aħħar snin akkumulaw bil-flus li għandhom poter kbir u qed jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu. Dik hija r-raġuni prinċipali għal xedin hawn. U qegħdin jaħsbu li jistgħu jagħmlu li jridu għax l-awtoritajiet ħallewhom. Għax xi kultant smajna dal-aħħar smajna eżempju li ċertu inkonvenjenti. Hawnhekk mhux qed nitkellmu dwar inkonvenjenti, ħafna nies għaddejjin minn ħerba fil-ħajja tagħhom minħabba li qed isir u mhux ħadd ismgħu il-ħadd miż-żewġ partiti l-kbar jikkritika l-iżviluppaturi f'Malta għax iż-żewġ partiti l-kbar qegħdin fil-but tagħhom. Ir-raġuni ta' dak li qed jiġri issa beyond oltre id-dettall li xwaqqa muġġarraf hemm, imma meta naraw sitwazzjoni daqshekk mifruxa fejn hawn diffikultà daqshekk enormi għal Maltin. Hemm xi ħaġa li ħafna iktar di. Sandro, ħankun ħanagħmilha ftit ċara xi nħoss li għandi nagħmilha ċara. Avolja qed taraw ħafna l Sandro Ketkuti fil-filmati u fl-aħbarijiet u fil-kummenti, irid nagħmilha ċara li aħna ma ġejniex hawnhekk la biex noqogħdu nitlu fil-mertu ta' x'ġara u x'ma ġarax jew nagħmlu xi qorti fuq dawn il-binjiet li waqgħu u wisq aktar li m'għandux x'jaqsam magħhom Sandro Ketkuti. Sandro Ketkuti inserta biss il-persuna li ħoloq din l-assoċjazzjoni ta' l-iżviluppaturi li jirrappreżentuhom. Jiġifieri hu m'għandux x'jaqsam xejn u l-binjiet mhumiex tiegħu li waqgħu. Sempliċement inserta, anzi ilek ma tibni kemm, Sandro? Jiena ili ma nibni 8 snin. Sewa, imma di, ġvidi tal-arroganza jgħidu għan-nies, Sandro. Iħossuha, pereżempju ħafna biża, pereżempju, nies jibżgħu, jibżgħu jekk ħajkellmu jagħmilhom. Meta nisma' lil Andrej jitkellem hekk ara ma taħsbux li ħoda kontrih. Li qed jitkellem hekk Andrej qiegħed iwassal il-messaġġ ta' ħafna nies. U jiena flimkien mal-perit Michael Folzon qiegħed hawnhekk bimli blomor iddeċidejna li nwaffqu din l-Association tal-Iżviluppaturi appuntu biex nippruvaw nedukaw u norganizzaw l-iżviluppaturi u anka il-kontratturi. Għażiż poplu li qed tisimgħuna mid-dar, aħna nixtiequ ngħinukom. Aħna sa xarilu kontwatkom qed tgħidu li permettili jekk jogħġbok. Permettili. Inti kontrija jew kontrija ir-rappreżentazzjoni li qed tagħmel. Għandek raġun. Andre, please, Andre. Importa, hu paċċa jiena mhux qiegħed hawnhekk biex jiena mhux ħanoqgħod. Jekk se noqogħdu nattakkaw il-xulxin. Le, niddiskutu qegħdin Grace, mela, issa Andre. Għamilt l-argument. Kompli, Sandro. Jiena qed nagħmel l-appell lill-poplu kollu. U minn qalbi tlaq ċoli, mhux biex nidher tal-martrità, tlaq ċoli veru u għaqqat l-iżviluppaturi biex nippruvaw norganizzaw l-industrija. Issa l-industrija ma tiddependix biss mill-iżviluppaturi, l-industrija hemm fatturi differenti. Għandek l-iżviluppaturi. Min hu l-iżviluppatur? L-iżviluppatur huwa il-klient. Tista' tkun inti li qed tibni darek. Jekk int qed tibni d-dar tiegħek, sirt żviluppatur. Jekk tal-ħaxix kellu ftit soldi żejda u xtaq jibni blokk appartamenti, sar żviluppatur. Jekk persuna kellha bejt fejn qabel kienet tonxor il-ħwejjeġ u llum tixtieq tibni appartament ta' tfal, saret żviluppatur. Il-kontrattur jitqabbad mill-iżviluppatur u hekk isir ix-xogħol. Il-kontrattur huwa dik il-persuna illi tisma' mill-istruzzjonijiet li tiha il-perit. Sandro, ma qed nitkellmu. Ma biex infehmu n-nies x'inhi l-industrija. Imissa qed nitkellmu fuq jiena m'għandix dubju illi cowboys fl-industrija hawn kemm trid. Hawn minn kull imkien, hawn kull tip ta' karattri fil-ħajja. Jiena
ma nistax naċċetta ċertu attitudni minn ċertu nies ġejja minn fejn ġejja, però noqogħdu attenti, mhux mal-ħażin jeħel it-tajjeb u jiena x'għamilt issa riċenti meta kellna inċident wieħed. Għadna kien inċident sfortunat. Rajna t-tieni inċident. Kulħadd baqa' mbellaħ bit-tieni inċident. Rajna l-bieraħ dak l-inċident. Mort jien stess l-ewwel Din ikkonferma fuq is-sit. Kull meta konna fuq il-post rajnik hemmhekk vera minn jedek. U għatlu sur gvern. Aħna lesti li noqogħdu għal deċiżjoni tiegħek. L-ewwel interess issa mhux il-business. Sandro, bid-deċiżjoni tal-Prim Ministru mal-ħażin weħel it-tajjeb, però x'da kulħadd kellu jieqaf daqqa waħda. L-ewwel aħna ridna is-sigurtà lill-poplu, lill-ċittadin Malti u Awċi l-ewwel u qabel kollox. Semmejna l-iżviluppaturi, l-kuntratturi, imma n-nies li qed isofru. Min se jagħmel tajjeb għalihom? Tajjeb? Mela, xiġifieri jien edha kwieta ġodari u jien nispiċċa bla dar barra triq. Ħan waqfek ftit, kompli wara, għax qed titkellem fuq in-nies. Ħanrukom din l-istorja, ma għandna lil Paul. Il-mama ta' Paul kienet magħħuh mat-tifel tagħha ġifieri d-dar. Kienu ilhom jgħidulhom li hemm il-konsenturi u l-binjet jiċċaqlaq u hekk, id-dar waqgħet, intradmet u mietet. Din l-istorja ta' kif Paul u Ħutu kienu rakkontaw f'Xara Bank ftit snin ilu. Storja tmur billi kienu qed jibnu ħdejkom qed iwaqqgħu. Iġalfu taħdej il-mama. U kienu ilhom naqra bil-konsenturi bis-salat. Biżdi kien li inżil tant il-mama bħas-sortu jien fil-ħodu kon ninżel kuljum. U jienu dieħla nsib li kien hemm it-trabil. Dejt tara trabil. Dejt nara kien hemm il-ħajt maqtuħ mill-laft. Mot uħriġt barra jien u waqqaft kien hemm tal-gaffa qed jaħdem għatlu iqaf naqra mix-xogħol u jidħol ara xaw ġewwa. Ġie għalli ġara, għattu inti jara xaw. Għalli għalli veru. Għattu mut ċemper il-perit, għalli lejjina mhux il-perit, għallina l-kontrattur. Ta' fuqi, għallu inti ċemper il-perit. Tu ċempirtlu, għatlu waqqaft il-bennej, għattu sekk ma jimputa xejn jattawwal x'qed isiraw. Għattu għawel sara, għalli ħissa niġi. U da maġiġ. Mbatt raġa għalli għan jibmaru d-dar-mera niklu. Għalli mbatt nerġaw nizru. Il-mami laħħar erba' kelmiet li għalt li kienet. Għalli jimmur istramjaw, għalli ma tarax. Għalli taqla xinkwit, għalli fuqek, għalli mur, għalli sa' kif iġi il-perit, inċempillek. Inti tiġi ħuwa, uħu Paul ukoll, kontu d-dar. Konna d-dar, U f'daqqa waħda kontu bil-qeda, il-mami kienet qed tikol ma tsiju xejn. Ti kont qiegħed passeġġa. Kont qed inkellem. Okej. U f'daqqa waħda rajtu ftit trab nieżel. Tfaqqih ta' trap u biċċiet ta' ġebel żgħar niżlin minn turretta ma nafx minn fejn kienu niżlin. U f'daqqa waħda? F'daqqa waħda għattilhom aħjar noħorġu barra minn hawn. Barra l-mami sakemm daret mal-mejda u ġiet forsi daqshekk il-bot minni lesta biex timxi l-barra. U f'daqqa waħda il-ħajt niżel sripek u sploda kollox il-barra. Waqgħu żewġ solari. Nofsdar, ġiex solari ta' nofsdar. Nofsdar. Nofsdar? Nofsdar. U rodmot lill-ommo? Lill-ommi u li minnaw, jina minnaw l-isfel, ġifieri intradamt, kont laki. Ju inti kont mirdum? Mirdum minnaw l-isfel jina kont. U kont qed tara lill-mami? Le, kull ma der mill-mami l-arqub. L-arqub. Għax il-mami fil-li qiegħda ħdejjek u meta splodit il-barra niżlet nofs l-art ukoll. Vidi, radama kompletament. Daqshekk il-ħil. L-arqub tal-mami kien jidher daqshekk. U mbagħad mortu l-isptar u mietet il-mami.
Paul, għaddew ħafna snin u inti tgħid li għatem ħafna nuqqasijiet. Kont ġajet ta' dak iż-żmien. Ġajet ta' żmien għatta il-ġimgħa stess, meta 19 sena. X'inhu ma minn dak iż-żmien, 19 sena ilu law, jiena għalija personali sal-jumejn ilu qabel ma ġara fil-binja tas-sinjura hekk, kont għaddej minn hemmhekk u rajt li mhux qed jimxi xogħol sewwa. Iġviri, għaddejt qudiem il-binja li waqgħet il-bieraħ li ġarra fil-ħajt biex niftehom għax ma waqgħetx kollha. Ġurnata il-nofsinhar ta' qabel. Il-nofsinhar lejliet. Meta ntqajna. Għax iltqajna jien u inti lejliet konversazzjoni. Ġifieri kont għaddej minn hemmhekk, rajt li huwa l-bini li kienet li kont rajt fuq Facebook, waqaf tislow jgħid naqra, rajt illi x'inhu ma l-problemi? Il-problemi kif dejjem ngħidu, din madoffi ta' 2.5 feet li dejjem insemmu, li nħallu l-distanza. Jgħidu il ħafna nies, Robert, ħansaqsik fuq għax ħadd ma jżomm ma qisu di ta' 2.5. Aktar għax jgħidu ma qasira mbagħad wiġbu. U rajtu li dakinhar kun ma kien hemm ftit terrapin mal-ġemp mal-ħajt tas-sinjura. Rajt, bija kien flash maqtuħ bil-magna, bil-isu rawta, fejn hu 2.5 feet. Hemmhekk qed iddajjef fil-ġebla inti, meta qed tneħħilha s-saħħa, illum kien hemm ħafna nies bdew semmu għax bini antik, u forsi l-bini qabel ma kienx mibni sew. Kemm ilu hemmhekk il-bini ħadd ma ġara xejn, issa ġara għax tneħħitlu s-saħħa. Perejt, inti jekk tgħidu li llum qed nindunaw li kellu d-difetti l-bini l-antik. Però ma waqax. Imma ma waqax. Ma waqax, qabel issa waqa. Għandek raġun. Inti se jkollok bini mibni mhux skont kif suppost mibni, però ma jaqax. Għax inti fil-bini għandek fattur ta' sigurtà, kif jaf il-perit li ħor sieħbi. Ħanajlek x'inhu fattur ta' sigurtà biex nifmu. Jekk jien għandi bżonn da travu biex jiġżor ġiex tunnellati, nagħmel travu li jiflaħ 4 tunnellati, doppju tal-pis li ħantih. Dak huwa fattur ta' sigurtà. Il-bini inti tagħmel safety factor. Issa il-fatt li l-bini ma waqax ma jfissirx li nbena bil-fors skont il-safety factor u skont il-ġismu. Imma naturalment ma waqax għax ma kienx hemm xogħol ieħor ħdeħ, ġifieri il-fatt li kien ħanajdulu hekk, fit-teorija qed nitkellem għax ma nitkellem fuq l-ebda każi partikolari. Pereżempju l-każ ta' Taslima hija raġuni kompletament differenti dik għaliex ġara li ġara. Ma nistess raġuni ta' hekk. Nafu dak il-każ kombinazzjoni ta' minn kien il-post tant umbraħ li bijaw il-klienti għaj, ġifiri umbat. Eventualment. Le, ma ġifiri naf dak il-kas. Ma kienx kas ta' bini ħazin, ħankun onest dak il-kas. Kien kas ta' mux nuqqas attenzjoni. Meċi. Ġifiri inti sta' jkollok bini li mux mibni fuq pedamenti sodi. Pero ma jem l-ebda effett, il-pis li għandu jittiħ li jtieħu jista' ġorru, u mbagħad ikun hemm xogħol viċin, da xogħol viċin jassumi li l-bini ma mibni tajjeb, meta ma jkunx, ma jinvestigax jekk hux mibni tajjeb, u mbagħad ikollok combination of factors u jiġri dak li ġara. Ok, ħaniqfu għal ftit, niġu lura u nkomplu d-diskussjoni jibqgħu hemm. Fadlilna ħafna. Inti għamil subscribe fuq iċ-channel ta' Xara Bank, jekk le tista' tagħmilha issa. Le, biseret qed ngħidlek issa. Ħanistennik. Okay. L-istra kemm seddum di buttuna ta' kull min.